kilometru sa ngħidu l-bot minn fejn sejn dan l-attakk. Tistgħu tgħidulna kif inhi s-sitwazzjoni u kif għextu din l-esperjenza kellha. Kif għexnija l-ewwel nett sbieħ il-ħamis filgħodu smajna t-tiri u mill-ewwel supponejna li ġara xi ħaġa. Illa għaliex ma tismax tiri jekk ma tkunx xi inċident. Ġifieri għax la hemm kaċċa, la hemm festi li jisparaw fihom, ġifieri l-isparar huwa dejjem sinjal xi ħaġa negattiva. Imma tul il-ġurnata komplejna nisimgħu peress li aħna fejn qegħdin fl-istess triq tal-Università u fl-istess triq tal-isptar. L-isptar qiegħed faċċata tagħna, l-Università lanqas kilometru il fuq minna fl-istess triq. U allura bejn l-isparar, bejn is-sireni tal-pulizija u l-ambulanzi kienet ġurnata kollha kif tgħid ta' dispjaċir ta' dwejja u ma nafux eżatt x'inhu jiġri. Li konna nafu biss li qalu li l-Al-Shabaab attakkaw l-Università. La konna nafu kemm kienu, la konna nafu n-numri tal-vittmi. Infatti, sa ftit ħin wara nofsinhar bdew jgħidu li kienu 70. Imma mbagħad lejn filgħaxija lejn it-8 qalu li kienu 147 vittma. Din ħolqot tensjoni, il-gvern min naħa tiegħu ipprova joħroġ il-forzi biex anki ħallu t-toroq vojta, ħeġġeġ lin-nies biex jinġabru f'djarhom, allura aħna kellna nħassru l-funzjoni ta' ħamis ix-xirka illi kienet funzjoni għażiża ħafna liha konna nippreparaw però ħassarnija. Il-ġranet ta' wara kienu ġranet anki fejn kien jinħass ċertu biża' u ċerta tensjoni. Infatti n-nies ukoll il-ġimgħa ma tantx ġew ftit, is-sibt fil-għaxija illi bdejna kmieni fit-3 biex fil-5:30 kulħadd imur lura lejn daru qabel jibda jidla. Żdiedu ftit, imma mbagħad il-ħadd illi kien lejt kienet sorpriża għalina illi il-katedral kien mimli bħalma jkun mimli kull nhar ta' ħadd. U mhux biss ġew u peress li kellna nagħmlu l-mamudijiet għax lejt hija festa anki li fiha jsiru mamudijiet, il-ġenituri ġew bit-trabi u anki bit-tfal għal-mamudija. U fil-fatt kellna 28 mamudija. Il-funzjoni imxiet b'mod regolari, ġifieri ħadu l-ħin tagħhom, fil-fatt domna kważi 4 sigħat fil-funzjoni fi-knisja. Ġifieri n-nies jiena kif bdejt il-qudisa ringrazzjajthom li ġew hekk numerużi l-ewwel nett biex jagħtu support il xulxin. U anki għalina bħala knisja nuru li għadna maqudin u għadna ħajjin u għadna neżistu. Veru illi kien hemm ħafna forzi tal-ordni barra il-katedral fil-kompat u anki mat-triq il-patrol, ġifieri kemm aħna u anki n-nies ċertu mod kellna moħħna mistrieħ li kien hemm il-protezzjoni dak il-ħin. Imma kollox mar tajjeb u nirringrazzja l-bambin. It-tnejn mbagħad l-istess kienet public holiday, għamilna qudisa fil-għodu ma peress li ma kienx il-ħadd ma tantx ġew nies għalija. Imma s-sitwazzjoni speċjalment bl-importanza li tagħta l-medja kemm lokali hemmhekk, kemm anki l-medja internazzjonali, allura n-nies fil-Kenja b'mod partikolari f'Garissa ġew iktar jisgħu wiċċ imwiċċ mal-realtà li hija ħarxa. Il-bieraħ jew bieraħ lula kien hemm lejla ta' talb mal-Kenja kollha fejn parteċipaw għaliha prinċipalment l-istudenti universitarji u ta' kulleġġi. Kienu laqat ta' solidarjetà bejniethom iż-żgħażagħ, parteċipata ħafna, ma ġrawx inċidenti, nirringrazzjaw il-bambin ta' dan. Però fil-Kenja għadhom ixxukkjati b'dak li ġara. Għax isa hija l-ikbar traċedja li ġrat wara meta attakkaw l-ambaxxata Amerikana fejn kienu qatlu mal-200 ruħ. Ma din kienet it-tieni waħda. Aħna fid-djoċesi li mhix Garissa biss
imma għandna postijiet oħra ġija mifruxa ħafna, id-dioċesi jagħmel 142,000 km kwadrat, ġifieri estensjoni kważi nofs l-Italja kollha. Lej il-miliet fid-dioċesi imma f'parroċċja oħra kienu saru dak iż-żewġ massakri fejn qatlu teachers, kienu f'karozza tal-linja, kienu ma' 28 wieħed, u mbagħad ftit iktar minn ġimgħa wara, ftit kilometri l-bogħod, qatlu ħafna ħaddiema li kienu jaħdmu f'Marriera. U dawn bħalma kienu anki daw ta' Garissa kienu kollha mhux Musulmani, jiġifieri għażluhom dak il-Musulmani ħafru ilhom u l-oħrajn jiġifieri saru l-vittma. Minn hawnhekk is-sintom għandkom laqgħa mal-Papa x'qed tistennew minn din il-laqgħa? L-ewwel nett aħna rċevejna messaġġ minn il-Papa ta' solidarjetà ta' talb u l-messaġġ kien indirizzat mhux biss lill-Knisja imma anke lill-Gvern fejn il-Papa u l-Gvern ħeġġu biex jirdoppja s-sikurtà tal-pajjiż. Aħna l-istennew issa mill-Papa u għal net kif narawh nirringrazzjawh tas-solidarjetà tiegħu għax id-dinja kollha anki rat il-messaġġi tiegħu anki fil-messaġġ li għamel nhar il-ħadd li għadda tar-Reġina Ċeli minflok l-Angelus semma diversi pajjiżi fejn l-insara għaddejjin minn persekuzzjoni u semma wkoll b'mod partikolari il-Kenja u dak li ġara f'Garissa. Ġifieri aħna l-ewwel nett nippruvaw nuru r-rikonoxximent tagħna mhux biss li semmina imma anki tat-talb li ħeġġeġ lid-dinja biex tiftakar fina kif jiftakru anki f'pajjiżi oħra. U naħseb jiena li l-Papa li jkun informat sew b'dak li qed jiġri mad-dinja u anke fid-diversi knejjes u dak li jiġri anke fid-Dioċesi ta' Garissa, żgur nistennew mill-Papa kelma ta' inkoraġġiment u forsi jkun jaf xi ħaġa iżjed. Jiena kelli laqgħa mal-Papa ftit ilu f'Ottubru għax l-isfijiet il-ġodda ikollhom laqgħa mal-Papa. U meta tlajt biex noħodlu bidejh u buslu jdejh, kien hemm il-kardinal responsabbli mill-knejjes tal-missjoni u għallu dan qiegħed fid-dioċesi li huma minoranza ħafna u mhumiex sitwazzjoni sabiħa ħafna. Ġifieri il-Papa jaf bis-sitwazzjoni tagħna u għalhekk ħeġġeġ ħafna l-insara mad-dinja. U ta' dan napprezzaw u nixtiequ li anki rrid fis-sem l-Isqof Monsignor Paolo Darmanin pubblikament nirringrazzja anki lill-Arċisqof ta' Malta li mbagħad messaġġ ta' kondoljanzi u solidarjetà fejn ħeġġeġ anki lill-Maltin kollha biex iżommuna fit-talb tagħhom. Forsi mistoqsija għal Monsignor Darmanin, ilek ħafna żmien issa l-Kenja, kif rajt is-sitwazzjoni tinbidel? Is-sitwazzjoni ġenerali marret għall-aħjar. Sejli hemmhekk mal-34 sena, 32 sena minnhom bħala Isqof. Bħala nazzjon mhix il-qudiem, però għandna problemi ħafna soċjali, u politiċi, speċjalment korruzzjoni. Hemm korruzzjoni kbira fil-gvern, ibda minn fuq s'isfel u ma jafux kif se jsolvuha. Għadu l-President issa uħuru għamel dikjarazzjoni sabiħa fil-Parlament li dawk kollha li huma b'xi mod mċabsin bil-korruzzjoni step aside. Però issa l-problema hija min se jieħu ħsieb li jaraw x'veri jew le. Għax jekk min se jieħu ħsieb huma l-istess individwi li huma wkoll mbabsin, għana neġornaw fl-istess storja. Mux li darba kull kommissarijiet kontra korruzzjoni. Imma mmexxijin minn dawk li huma stess imdaħlin fil-korruzzjoni. Allura ma tista' tasal imkien. Però nisperaw li l-qudiem mixin xejn għax almenu hemm libertà tal-istampa, nies titkellem, jien qed nitkellem u qiegħed hemm. Ġifieri qed ngħidha ċara. Ġifieri hemm speranzi kbar. Ġifieri, però naturalment dina kwestjoni ta' korruzzjoni qabel ma nsolvi dina kwestjoni anke l-Parlament il-rati u kollox ma tasal imkien. Però hi problema kbira. Nispera li bil-mod tibqa' mixin quddiem.
U din l-insikurtà li hemm hija frott anke tal-korruzzjoni, ġifieri, kif jidħlu nies mhux Kenjani ma fuq il-frontiera, jħallsu, jġibu dokumenti, folots, korruzzjoni, kif jidħlu l-armamenti bil-korruzzjoni wkoll. Ġifieri, sakemm ma tiġix ittakeljata bis-serjetà problema ta' korruzzjoni, il-pajjiż jibqa' ħabbat wiċċu ma' dawn il-problemi. Problemi ta' insigurtà u anke problemi anke fl-edukazzjoni, problemi fis-saħħa, problemi fl-iżvilupp ekonomiku, għaliex minn kapaċi xaħħa minn taħt jieħu dak li bid-dritt m'għandux u ħadd ieħor li għandu dritt għalih u studja u tħabat jibqa' barra. Ġifieri l-korruzzjoni hija biex ngħidu hekk l-iktar ħaġa li qed titfa' il-Kenja, speċjalment dawn iż-żmien f'ċerti sfidi.